Intervent li sar mill-President tal-Kamra tal-Avukati Dr. Peter Fenech fuq ir-Radju tal-Knisja kompla jikkonferma li l-unika ħaġa maġla fir-riforma tal-inkjesti kien proprju l-isqarrija uffiċjali li ħarġet il-Kamra. Dan hekk kif l-ex-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista u anke sieħeb fin-negozju ma' Simon Busuttil fi żmien gvernijiet nazzjonalisti talla waħdu jipprova jiddefendi sqarrija li nħarġet mill-Kamra tal-Avukati b'attakk kontra riforma fl-inkjesti. Il-Gazzetta Torċa żvelat li kien hemm anke abbozz ta' sqarrija oriġinali li tirrifletti l-pożizzjoni ta' avukati membri speċjalizzati fil-qasam kriminali. Iżda Peter Fenech iddeċida li din ma kellix tara d-dawl tax-xemx u minflok ħarġet sqarrija oħra wara li konsulta ma' min derlu. L-istqarrija uffiċjali tattakka din ir-riforma fuq il-premessa żbaljata u narrattiva qarrieqa tal-Partit Nazzjonalista u l-fazzjonijiet estremi tiegħu, jiġifieri li skonthom ir-riforma se tneħħi xi trid liċ-ċittadini. Speċifikament l-soċjetà ċivili. Hija emenda li tieħu xi ħaġa importanti ħafna mingħand in-nies. Is-sabiħa hi li meta mitlub jissostanzja din il-pożizzjoni Fenech wara biċ-ċar li l-elementi ċentrali u bażiċi f'din ir-riforma lanqas biss kien jafhom. Qed inti trid tmur għand il-pulizija u jiddeċidu l-pulizija u għandhom sentejn sabiex jiddeċidu jekk iridux biex jinvestigaw jew le. Iva inti wara tista' tmur għand il-maġistrat. Fil-verità mhux il-każ il-pulizija se jkollhom sentejn biex investigaw jew li ċ-ċittadini se jkollu jistenna sentejn biex jkollu rimedju. Ir-riforma tipprovdi li ċ-ċittadin għandu jirrapporta lill-pulizija jekk wara 6 xhur ma jkunx hemm eżitu tal-investigazzjoni jiddaħħal dritt ġdid tal-ftuħ ta' inkjesta quddiem il-qorti kriminali. Altru mill-tneħħa dritt, iżda dan is-saħħaħ u elevat għal quddiem qorti preżeduta minn imħallef. Daqstant ieħor der konfuż meta mistoqsi dwar il-miżinformazzjoni u spin tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li qed tgħid il-Gvern b'din ir-riforma qed joqtol xi inkjesti. Il-liġi tajlek li rdinaw fi żmien sentejn. Fi żmien sentejn. Aħna naħsbu li din mhijiex realistika. Fi żmien sentejn minn meta jibdew. Correct. Ma jistax pro. Allura inti semmejt li ta' Karin Grek. Inbeda u xekk. Jiena nemmen li dak huwa hija emenda li probabbilment sfoġġitilhom mill-ħsibiet tagħhom u għalhekk nerġa' mmur lura lejn il-bidu ngħid din trid tiġi diskussa bil-kalma u mhux bil-għaġla. Lilin mir-retorika tal-għaġla ta' Peter Fenech, il-Gvern diġà ċaħad li jrid joqtol xi inkjesta, iżda riforma se tipprovdi terminu li fih għandha tkun konkluża din l-istess inkjesta. Minn hemm l-istess inkjesta tmur għand l-Avukat Ġenerali li tiddeċiedi jekk jinbdewx il-proċeduri jew jintbagħtu l-atti lura lill-Maġistrat u għaldaqstant tkompla l-inkjesta fejn jibdew jgħaddu sentejn oħra, inkella tibgħat l-atti lill-Pulizija biex tkompli tinvestiga. Fuq kollox però l-kruċjata kontra t-terminu tal-inkjesti qed issir fl-interess ta' dawk li qed jittamaw li l-inkjesti li hemm fil-konfront tagħhom jibqgħu ma jiġux konklużi. Dan inkluż ukoll l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Qagħda Repubblika Jason Azzopardi li hu stess jinsab suġġett ta' inkjesta fi żmien meta kien segretarju parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. Sattant fuq ir-Radju tal-Knisja Dr. Peter Fenech li minbarra li hu President tal-Kamra tal-Avukati u wkoll l-avukat tal-espert li tħallas il-miljuni Jeremy Harbinson u ma jridx jiġi lura Malta biex jixhed fuq ix-xogħol li jagħmel fl-inkjesta tal-isptarijiet ma refera xejn għat-tibdil marbut mal-ħatra tal-esperti. Sitwazzjoni li qed tqajjem mistoqsijiet kbar fi ċriki legali dwar il-konflitt fir-ruoli ta' Dr. Fenech u l-interessi ta' min qed jirrappreżenta legalment.